bħala politiku li temmen ħafna fil-familja u l-drittijiet ta' n-nisa, ħassab skomdu li hemm dal-każ tal-kap tal-Oppożizzjoni fejn jiġi akkużat bil-vjolenza domestika u jisu hemm silenzju sieħ minħa tiegħek tal-partit tiegħek u ħafna nies oħrajn. Mela, ħawiex bi fuq qed livell. L-ewwel nies fuq il-livell ta' xi ġri fiħdan il-Partit Nazzjonalista, jekk hemm xi leadership context bejnietu, jekk hemm xi fazzjonijiet li qegħdin jiġbdu ħbula differenti, jekk hemm x'min qed jikkontesta b'modi aktar minn wieħed lill-tmexxija ta' Adrian Delia, dik hija xi ħaġa li nħalli kompletament f'idej il-Partit Nazzjonalista hija xi ħaġa interna, llum saret esterna tista' tgħid imma hija xi ħaġa li naħseb li jridu jaraw kif ħajħorġu minnha jew jissortjaw huma, ovvjament responsabilità jew iridu jiffaċċjaw l-elettorat. It-tieni punt hu fejn tidħol kwistjonijiet matrimonjali li fl-opinjoni tiegħi huma affarijiet privati ta' Adrian Delia. Anke affarijiet bħal domestic violence. Għandni ċans illi naħseb jkun ipokrisija jekk jkun hawn min jgħid li huwa l-unika politiku li qatt kellu problemi matrimonjali jew se jkun l-unika politiku qas jkollu problemi matrimonjali, naħseb affarijiet privati qabel ikun privati. Fejjet lu affarijiet oħrajn palma huma l-allegazzjoni ta' violenza domestika li jistgħu jkunu reati kriminali, jiena ngħid palma qed f'każijiet oħrajn fejn kien hemm allegazzjoni ta' reati kriminali riguard politiċi oħra palma kien il-każ ta' Lady Casa, illi hemm l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, hemm il-Pulizija, hemm f'dan il-każ il-Kummissarju tad-Violenza Domestika, hemm il-proċess ġudizzjarju, inħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom, jiena għandi fiduċja siha fl-istituzzjonijiet Maltin u nikkommentaw jekk u meta jkun hemm xi eżitu minn dawn il-proċedur. Allora komdu li l-investigazzjonijiet qed isiru minn ħadd tal-Pulizija u l-Kummissjoni tal-Domestika. Jiena bħala deputat minn Ministru ma nkunx informat. Ma tkun sorpriżi jekk. Ma nkunx informat x'ikun qed jagħmel il-Pulizija u naħseb għandu naħseb xi l-eżekuttiv għandu jiddaħal fl-operat tal-Pulizija u tal-Arat. U veru li hemm istruzzjonijiet biex deputati Laburisti ma jitkellmux fuq il-każ? Jiena m'għandix dak l-istruzzjonijiet, kieku mhux qed inkellmek. Semmejk l-investiment fl-drogi.